L-ewwel ta' Lulju, il-ġurnata fejn fiha erġajna smajna l-ħsejjes qawwija tal-ajruplani jgħaddu minn fuqna. Għall-ewwel darba wara waqfa ta' xhur l-Air Malta operat l-ewwel titjira tagħha għat-turisti fost oħrajn minn Ruma għal Malta. Titjira minn total ta' 11 li saru matul il-ġurnata u li permezz tagħhom u trasport ieħor bil-baħar waslu f'pajjiżna mal-1800 turist. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet waqt il-ftuħ mill-ġdid tal-ajruport għat-turisti fejn ġie spjegat ukoll kif sa tmiem il-ġimgħa ser ikunu qed joperaw 81 titjira. Bidu modest 11 titjira llum, 10 għada u 81 titjira sal-aħħar ta' din il-ġimgħa. Illum bissa jkollna 1800 passiġġier illi jaslu f'pajjiżna, 500 minnhom li jkunu ġejjin bil-baħar u l-kumplament permezz tal-ajru. Nħares il-qudiem biex tal-aħħar ta' din is-sena jkollna l-mira li nilħuha dik ta' 700,000 turist. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri sostna l-importanza tal-attività turistika f'pajjiżna l-ekonomija u bekk aċċenna għal ħidma kbira ta' koordinazzjoni bi preparazzjoni għal din il-ġurnata tant importanti. Il-Ministru Xkembri spjega wkoll kif il-previżjonijiet bħalissa juru li n-numru ta' turisti li ser ikunu qed jaslu f'pajjiżna fi żmien li ġej ser jisboq bil-kbir il-miri tal-Gvern. Illum il-ġurnata bdejna nilqgħu ġewwa pajjiżna l-ewwel eluf ta' turisti. Għandna targets li setjajnihom jiena minn numri li għandna huma numri inkoraġġanti ħafna fil-verità qed jaqbżu dawk targets li jissetjajna u allura fiduċjuż u koraġġjuż inħares il-qudiem sabiex nara kemm jista' jkun nerġgħu din l-attività ekonomika tibda tirpilja bis-saħħa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.